Il-qraba u ħbieb ta' Jean Paul Sofija, iż-żagħżugħ li tilef ħajtu 5 xhurilu taħt it-tiġrif ta' 4 sulari konkos f'Kordin għadhom qed jistennew li ssir ġustizzja miegħu. Minkejja li l-fatt seħħ f'Diċembru l-persuni ħatja ta' negliġenza li waslet għal mewta traġika ta' żagħżugħ għadhom qed jiġru barra b'riskju li sansitra anke jaħarbu barra minn Malta. Ta' minkejja li l-pulizija jistgħu jmexxu bil-proċeduri fil-konfront ta' din il-persuna jew persuni anke jekk l-inkjesta maġisterjali tkun għadha ma ġietx konkluża. Tnejn wara nofsinhar il-ħbieb ta' Jean Paul Sofija waħlu li żar faċċata tal-Parlament Malti jsejħu sabiex issir ġustizzja iżda, ironikament, minkejja li dawk allegatament ħatja għadhom ma nġabrux mill-pulizija, min dendel il-banner bil-kitba Justice for Jean Paul Sofija inġabar mill-uffiċjali minnu fih. Bħal kwalunkwe kriminal, żagħżugħ li huwa ħabib ta' Jean Paul saritlu tfittxija fuqu fi triq ir-Repubblika fejn sussekwentament it-tiet l-assa tal-Pulizija tal-Belt tal-aktar sħarriġ. Fil-waqt illi allegatament imbdielu interrogatorju mingħajr il-preżenza ta' avukat illi malli waslet l-għajnuna legali, iż-żagħżugħ inħeles bil-pulizija jispjegaw li ġie arrestat fuq bażi ta' rapport fals. Xhieda fil-post saħħu kif qed ngħixu f'pajjiż surreali jekk kif persuni li bl-aġir tagħhom wasalna l-mewt ta' żagħżugħ għadhom ma ġabrux mill-pulizija fil-waqt li żagħżugħ ieħor li qed isejjaħ għall-ġustizzja favur ħabib tiegħu ittieħed taħt il-kustodja tagħhom. Intant l-appell tal-ġenituri ta' Jean Paul Sofija jibqa' wieħed biex il-Prim Ministru jiftaħ inkjesta pubblika bil-għan li l-ebda ma terġa' tgħaddi mid-dulur li għaddejhom dan iż-żagħżugħ. Bil-għan li traċedja bħal din tiġi evitata akkosta kollox. Iżda kollox qed jindika li Robert Abela se jibqa' jala għajnejh u jinjora dawn l-appelli.